Waqt li l-Gvern u dak fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-imxija intensifikaw ħidmietom fil-programm ta' tilqim għal COVID-19, l-Oppożizzjoni intensifikat l-attakki tagħha fuq il-programm ta' tilqim ta' pajjiżna. L-aħħar attakk wasal mill-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said li maqdar it-tilqim li qed isir f'Għawdex u qal li kien hemm il-kju. Għal din il-kidba kienu bosta li reaġixxew għat maqdir tad-deputat nazzjonalista. Kien hemm min qallu li kien hemm biex jirċievi t-tilqima u ma damx. Ħadd ieħor qallu li biex imaqdru u nsibu x-xara fl-aġina l-ewwel nieħdu. Talbu biex jingrazzja l-Alla li hawn il-vaċin. Oħrajn wieġbu lil Chris Said u qallulu li kienu impressjonati bl-organizzazzjoni fiċ-ċentru għat-tilqim f'Għawdex u kif għall-grazzja tal-Alla ngħixu f'pajjiż fejn il-vaċin huwa disponibbli. Kummenti oħra li spikkaw kienu bħal tħallna u ma domniex Chris ħafna staġib għal xejn. Kien hemm min ikkummentalu wkoll u qallu mela mhux jitlaqmu f'Malta issa, dan b'referenza għal fatt li l-Awċin se jitlaqmu f'Għawdex stess. Ħadd ieħor qal li Chris Said għaliex dejjem igerger u kumment ieħor kien jgħid li l-kjuwiet konna narawhom meta kienu jgħidu li l-mediċina out of stock. Jirriżulta li wara dawn il-kummenti kollha Chris Said kellu jirtira dak li qalu fil-fatt neħħa l-kitba. Fil-fatt fuq Facebook din il-kitba ma ssibha mkienu kienu ritratti ta' dak li kiteb oriġinarjament li sservi ta' prova ta' tmaqdir li wassal Chris Said. L-istess ġara mill-kandidat nazzjonalista fuq Għawdex Alex Borch li mbagħad għamel filmat u ammetta li maqdar għal xejn il-proċess ta' tilqim għal COVID-19 li qed isir f'Għawdex. F'pandemija l-Oppożizzjoni tinfex fit-tmaqdir tal-programm ta' tilqim f'pajjiżna u saħansitra nhar il-Ħadd li għadda l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech wara biċ-ċar li ma ħax gost li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa irrikonoxxiet li Malta hi eżemplari fit-tilqim. Sodisfatt biex pereżempju l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa qalet illi Malta hija eżemplarja li hija l-iktar pajjiż illi qed ikollu rata sostanzjali ta' tilqim. L-ewwel waħda. Meta noqogħdu nikkwataw il-WHO, noqogħdu nikkwataw il xi ħadd li jfaħħarna, taf xi tfisser dak? Ifisser li we are complacent.